Ikompli joħroġ fid-der kif il-kunsilli lokali mhumiex ta' priorità għall-gvern ta' Roberta Bela. Dan hekk kif ftit tal-jimilu ir-Reġjun Għawdex bat email lill-Ministru Clint Camilleri brabta ma' nuqqas ta' konsultazzjoni u komunikazzjoni. Fl-email nbatet fisem is-Sindki Għawċin intqal li kaġun tan-nuqqas ta' komunikazzjoni u konsultazzjoni qed tkun ferm diffiċli sabiex il-kunsilli lokali jippjanaw ix-xogħol tagħhom fir-rigward ta' xogħlijiet kapitali kif ukoll pal-ħruġ ta' permessi. Intqal ukoll in-numru ta' kunsilli l-mentaw diversi drabi dwar in-nuqqas ta' komunikazzjoni, iżda jidher li f'kull okkażjoni il-Ministeru ta' Clint Camilleri injora dawn emails. Infatti s-sindki kollha appellaw lil Clint Camilleri sabiex jieħu azzjoni immedjata għaliex in-nuqqas ta' konsultazzjoni qed ħalli impatt negattiv fuq il-poplu Għawċi. Min-naħa tiegħu f'post fuq il-Media Soċjali Shadow Minister għal Għawdex Alex Borch qal li l-aġir ta' Clint Camilleri qed jirrifletti nuqqas ta' rispett lejn is-sistema ta' governanza lokali kif ukoll huwa insult lejn Għawċin li jistennew li l-bżonnijiet tagħhom jiġu indirizzati. Alex Borch fakkar li kien propju l-Partit Nazzjonalista li wellet il-Kunsilli Lokali f'Malta u Għawdex fil-waqt li sostna l-Ministru Clint Camilleri għandu jibda jieħu bis-serjetà it-tmexxija Għawċija u mhux jara l-kunsilli bħal ostaklu. Il-Partit Nazzjonalista f'diversi okkażjonijiet kellem fuq l-importanza li għandhom il-kunsilli lokali f'pajjiżna u li għandhom jingħataw il-poteri kollha meħtieġa sabiex ikunu jistgħu jindirizzaw il-bżonnijiet tar-residenti b'mod effettiv.